l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Ħaten Beppe Fenekadami li jindirizza l-attivitajiet ta' Repubblika ingħaqad mal-Partit Nazzjonalista fl-argumentazzjoni tiegħu. Fil-fatt bħal Partit Nazzjonalista għalli f'Malta ma hawnx elezzjoni ġusta u ħilsa. Argument li użaw wkoll il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech, l-ex kap Simon Busuttil u anke Beppe Fenekadami meta tefgħu dubju fuq id-dokument tal-vot. Kevin Kassar fuq l-Independent bit-titlu No Free or Fair Election attakka l-xandir nazzjonali u lil dan l-istazzjon. Bħal Bernard Grech għalli l-ground u diżlivellat. Kevin Kassar li kien kandidat nazzjonalista iżda baqa l-art ftit wara l-akbar telf elettorali fl-istorja ta' Malta Indipendenti għal Partit Nazzjonalista kien kiteb fit-Times. Dakinhar kien qal li l-Partit Laburista mmexxi minn Roberta Bela ma rebaħx elezzjoni ġusta. Beppe Fenekadami li jiġi ħaten Kevin Kassar kien fost dawk ukoll li attakka l-proċess elettorali f'pajjiżna. Faċilment tiżelleġ, faċilment titneħħa anka b'sempliċiment dufrejk, b'gerfa, anka b'sempliċiment billi tintmesaħ b'xi spiritu. Biex Simon Busuttil kien qalek ukoll għax il-Partit Nazzjonalista telef l-elezzjonijiet. Mhux bil-fer, jiġifieri din ma kienitx elezzjoni bil-fer, ma kienx level isek inti qed toħroġ tilab tim tal-futbol kontra tim ieħor u għandhom ir-referi magħhom u għandek il-pitch flok qiegħed ċatt. In-naħa tagħna għat-tela. Kienet